Kull ma jmur l-innovazzjoni f'sistemi ta' enerġija li tiġġedded qed tkompli tavvanza. Kumpanija lokali qed timporta f'Malta sistema li mhux biss tagħti eżekuzzjoni tal-enerġija massima iżda tnaqqas il-konsum elettriku kif ukoll l-impatt ambjentali. One News tkellem mal-enġinier ta' LG Leonardo Catanzaro li spjega li s-sistema għandha sensors li jaqraw it-temperatura u l-umdità ta' barra biex tkun tista' tikkontrolla t-temperatura ta' ġewwa. The heat exchanger is black because there's a very good anti-corrosion treatment that we call it black fin, and so in Malta is the best solution because it's resistant to seaside corrosion and pollution corrosion, so will last long time. Din is-sistema ta' arja kondizjonata u ventilazzjoni hija disponibbli f'Malta mill-kumpanija Bajada New Energy li din is-sena qed jiċċelebraw it-30 anniversarju mit-twaqqif tagħha. Brian Farrugia, sales manager tal-kumpanija, stqar li LG toffri soluzzjonijiet innovattivi fejn jidħlu l-appartamenti. Għandhom ħafna sistemi innovattivi fosthom li mill-heat recovery nkun nistgħu nsaħħnu wkoll il-misħun at no extra cost. Ġifieri inti waqt li inti qed tkessaħ jew tissaħħan id-dar tiegħek fl-istess ħin qiegħed inti issaħħan il-misħun għad-dar tiegħek jew għall-istabilment tiegħek, eċetera. Roderick Spiteri, Chief Commercial tal-kumpanija, qal kif is-sistema tal-arja kundizzjonata u l-ventilazzjoni hija disponibbli għall-użu domestiku kif ukoll għall-użu kummerċjali. Permezz ta' LG aħna nistgħu noffru din is-soluzzjoni peress li nifirdu dak li jissejjaħ l-outdoor unit f'żewġ compartments differenti bejn ventilation u kompressur. L-enerġija hija fil-quċċata tal-prijoritajiet f'Malta. Bl-uffiċjal tekniku Jeremy Spiteri ifaħħar il-ħidma li qed issir biex tiżdied l-effiċjenza. Qed isir ħafna xogħol fil-pajjiż biex ikunu aktar effiċjenti il-mod kif noperaw, fil-fatt hemm ħafna fondi available mill-EWA, Energy Water Agency, fej qed jagħtu grants lill-intrapriża biex tinvesti billi tagħmel dan l-istudju, dan l-audit li aħna nagħmluh. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.